4 snin ilu kien każ li ħasad pajjiż meta Rita Llul ta' 49 sena instabet mejta f'appartament f'Għajnsiela Mgħawdex. Għall-ewwel il-qattil irrapporta li saba mejta u ma mettiex mal-ewwel li kien hu li ħasdilha ħajjitha. TVM News tkellem ma' Georgina Grima, waħda mit-tliet tulieda, qaltilna x'ħasset meta b'telefonata saret taf li qatlula lill-omma Rita. Kien is-sibt wara nofsinhar, kienu l-ħabta tas-satejn u ċempilli uħti. U bdiet tikbi, għalt li George il-mami, u bdiet tikbi. Għattilha x'ġara Jess. Għalt li l-mami mejta. Aħna sa dak il-ħin ma konniex nafu li l-mama nqatlet. Ħarġet u mbagħad li nqatlet wara li saritilha l-ewwel awtopsja, mbagħad saritilha t-tieni awtopsja, u mbagħad ħareġ li mit-tieni awtopsja iva nqatlet. Kun xokku. Georgina qalet li kienet batiet minn depressjoni qawwija, l-aktar għax kienet tajt lill-omma biex titlaq lis-sieħeb tagħha li kien isawwata u jgħajr għaliha. Ġifieri inti forsi llum konxja li l-mama kienet għaddejja minn vjolenza domestika? Iva, kemm fiżikament u kemm mentalment. Iva. Ġieli qaltilkom jew qatt ma tkellmet? Iva, ġieli tkellmet, iva. Kienet tiġi msawta wkoll. Jiena kuljum niftakar f'ommi, imma f'ħafna midrabi niftakar x'ġara lill-ommi, x'għamel lill-ommi li ommi nqatlet. Qisu għandi tape recorder u dejjem għaddej. Georgina qalet li flimkien mal-familja kienu jitilgħu għal kull seduta f'Għawdex biex jaraw li ssir ġustizzja ma' omma. Saħqet li kienu sodisfatti li qabina weħel omru l-ħabs. Appellat biex min għaddej minn vjolenza domestika jieħu azzjoni qabel ma jkun tard wisq. Jagħmlu kuraġġ illum il-ġurnata l-għajnuna u l-awareness iktar qed iżid, għajnuna iktar qed iżid, jagħmlu kuraġġ iġibu quddiem għajnejhom huma għal ħares qatt x'jista' jiġrilhom. Jekk ikollhom it-tfal se jibqgħu ibagħtu għal omorhom.